Il-Partit Nazzjonalista rressaq 5 pilastri sabiex is-soċjetà Maltija tkun tista' tiġġieled il-problema tal-obeżità li hi sfida f'pajjiżna. Fid-dawl tal-istrateġija eżistenti dwar l-obeżità, id-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajar insista sabiex din tiġi aġġornata għaliex jidher ċar li fallit. Robert Kutajar saħaq li l-Gvern ma żammx kelmtu u baqa' passiv u naqas milli jdaħħal avviżi legali li l-Oppożizzjoni kienet għaddiet lill-Gvern fl-2016. Minħabba dan Malta qatt għandha problema fejn tidħol l-obeżità. Din l-ixju li qed tiswa lil pajjiżna wkoll mhux biss flus, imma mwiet. Meta qed nitkellmu allura fuq in-nies illi għandna wkoll persentaġġ mhux żgħir ta' nies illi qed imutu minħabba il-problema ta' piż-żejjed u obeżità. Forsi hawn min mhux konxju ta' dan, meta wieħed jara n-numri però jiġi konxju. Id-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli min-naħa tiegħu tkellem fuq it-tieni proposta fejn saħaq illi dak li jissejjaħ Sports Promotion Unit għandu jissaħħaħ u mhux jitkisser. Sports Promotion Unit għandha allura tieħu ħsieb programm anke mill-primarja kif jgħidu fl-sports u fl-attività fiżika, catch them young biex inti xettel dik il-kultura ta' attività fiżika ta' sports li tara li kollok a basic sports skills program li kollu l-koordinazzjoni, li kollu l-bażi ta' atletika, l-bażi ta' ġinnastika u anki il-bażi ta' swimming. It-tielet proposta li tkellem dwarha Clyde Puli li l-ħin tal-edukazzjoni fiżika jiżdied kemm waqt li tfal ikunu l-iskola kif ukoll wara. U l-kandidat nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali Justin Xkembri tkellem dwar ir-raba' u l-5 proposta. Is-sitwazzjoni tista' tkun biss kontrollata jekk jirnexxinna nweldu mentalità ġdida fost it-tfal tagħna. Irridu żgur nassiguraw li nkunu qegħdin nippromovu aktar dieta ta' ikel san u għażliet nutrienti għat-tfal tagħna. U dan naħseb jista' jsir biss b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern, il-policy makers, l-iskejjel individwali u l-ġenituri id-dar li kontinwament ikunu marfa u suġġeriti x'tip ta' ikel għandhom jagħtu lit-tfal tagħhom fl-iskejjel. Apparti dan huwa tenna li hemm bżonn ta' aktar faċilitajiet sportivi fejn kemm l-istudenti waqt il-ħin tal-iskola kif ukoll il-komunità in ġenerali jkunu jistgħu jibbenefikaw minnhom. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista saħqu li l-Oppożizzjoni u l-Gvern għandhom jaħdmu id fit sabiex tiġi indirizzata din il-problema inkwetanti u mhux titħalla taħt it-tapit.